Il-Partit Nazzjonalista insista li ma jagħmilx apoloġija mad-deputat Laburista Carmelo Abela wara li rikeb u għamel tiegħu il-gidba mill-aktar serja li dan kien involut f'attentat hold-up fuq il-Bank HSBC fl-2010, kif qal l-ex-deputat u avukat tar-Repubblika Jason Azzopardi. Dan meta tnejn tal-ġimgħa l-oħra il-qorti ddikjarat f'kawża tal-ibel li kienet ilha għaddejja 3 snin li Azzopardi immunta il-gidba mal-affamanti fil-konfront ta' Abela u qal li għadda informazzjoni sensittiva u aċċess fil-bank fejn kien jaħdem li grupp ta' kriminali u ta' dan kellu jirċievi s-somma ta' 300,000 euro għal semu. Iżda minkejja li l-Partit Nazzjonalista għamel tiegħu dan l-attakk faħxi fuq Carmelo Abela, id-deputat wieħed tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista Paola Mifsud Bonnici ma ħasset lanqas l-imbarazziment ta' xi ħaġa ħażina u mal-mikrofonu tawan qalet hekk. Ħadd titolbu apoloġija lid-deputat Laburista Carmelo Abela. L-Oppożizzjoni għaliex? Fuq il-gidba li saret u ovvjament fuq il-Carmelo. Mhux qed nifhem ta' l-Oppożizzjoni. L-Oppożizzjoni ħadd titlob apoloġija lid-deputat Carmelo Abela. L-ewwel nett nisqar ngħid illi vera ninsab sorpriża. Waqt li jipprovat iddawwar id-diskors Mifsud Bonnici jurix skumdita dwar il-gidba tal-Oppożizzjoni. Jisma' ma jimpurtax, għandek dritt li semmi imma ma nafx kif daħlet hawnhekk l-Oppożizzjoni. Dan ma kienx l-uniku episodju fejn l-Oppożizzjoni Nazzjonalista inqabdet ma taf se tagħmel wara li l-qorti kondannat lil Azzopardi anke jħallas id-danni fl-ammont ta' 7,000 euro lill-istess Abela dwar din l-aħħar gidba tiegħu. Ftit tal-jemilu il-kap nazzjonalista nnifsu wkoll ipprova jitfa' l-każ taħt it-tapit u naqas milli jkommetti li jagħmel apoloġija u jmur kontra wieħed mill-esponenti tal-establishment nazzjonalista li wkoll poġġieħ fil-kariga li ilu jokkupa għal dawn l-aħħar 4 snin. Wara li dak il-każ jitlesta mbagħad. Ġifieri ħadd titlob apoloġija dakinhar wara li tinqatel. Wieħed jara minn dik id-direzzjoni. Dwar Azzopardi Bernard Grech kien saħansitra sejjaħlu bħala riżorsa għall-partit u għall-pajjiż. Jien naħseb li huwa riżorsa għall-pajjiż. Jason Azzopardi kien deputat, kien Ministru tal-Gvern Nazzjonalista wkoll. Kien riżorsa u asset għall-pajjiż u għall-partit. U naħseb li għadu riżorsa għall-pajjiż.